Bonġu, merħba dina l-ewwel attività ta' dolodu u ħanibdew propju b'ktieb ġdid fjamant Irvin Villa u tara warajja u il-każ tal-maħżen mitluq. Illum għandna ovvjament mistieden super speċjali, l-awtur stess. Wasal is-sensiela ta' Irvin Villa waslet diġà fil-5 ktieb, dan huwa 5 ktieb, u ħanintaqgħu illum qed taraw hawnhekk ma' John A. Bonello. John, merħba. Grazzi Chris, grazzi lilek u lil kull min ingħaqad magħna. Kif qed tajjeb inti llum se nitkellmu iktar milli fuq il-każ il-ġdid, illum xtaqt nitkellem fuq il-karattri sekondarji fis-sensiela ta' Irvin Villa. Matul is-sensiela insibu għadd ta' karattri li uħud minnhom jidhru darba, uħud minnhom jidhru iktar li jgħinu li jmexxu l-istorja l quddiem. U biex nintroduċi dawn il-karattri se naqra siltiet qosra u bekk min qed isegwi jkun jista' anke jidentifika ftit il-leħen tagħhom, isir jaf ftit iktar kif jaħsbuha. U sa ċertu punt ikun jaf ukoll mill-lenti tagħhom kif tidher l-istorja. Ħanibda bl-ewwel karattru li hija Irvin, mara tad-dar, tħobb issajjar ħafna u tħobb tnaddaf ukoll fis-sata fit-tindif. U ħanaqra kapitlu mill-ewwel ktieb mill-każ Manduka, l-ewwel ktieb fis-sensiela ta' Irvin Villa. Kapitlu 3, Martez Vella. Stennit 5 minuti jgħaddu minn xinbina għalila li ħireġ, imbagħad fetħet il-bieb li mid-dar kien jagħti għall-garaxx. F'idha kellha biċċa ta' tfarfir. Kieku xi darba jiftakar jitfil imbierek dawl, bdiet gerger weħda. Mela inkella jikser idu u jinser taħt darba missieru jrid. Missier Matteus, u hawn fil-ktieb insibu footnote żgħira li tgħid hekk. Minkejja l-insistenza tiegħu li ismu issa kien Irvin, hi kienet semmitu Matteus. U hekk kienet se tibqa' sejjaħlu. Missier Matteus kien wieħed minn dawk l-irġiel ossessjonati bil-kontijiet għolja tad-dawl. Kien jitfi kull switch li jara, anke jekk xi ħadd ikun igawdi id-dawl. Martez kienet gerger f'wiċċu, speċjalment meta l-vittma tal-ossessjoni tiegħu tkun hi. Iżda mbagħad minn wara daru kienet tagħmel bħalu. Li tfarfar l-uffiċċju ta' bina. Kellha tagħmel dan bil-moħħbi, għax minn meta ikkapparra l-garaxx ma kien iħalli lil ħadd jidħol meta ma jkunx hemmu. Ħlief għal Luka u Laura, it-tfal toħ ta' Mary Grace, li kienu għadhom kemm ġew lura mill-Kanada wara li r-raġel toħ temmit b'inċident fuq ix-xogħol. Luka u Laura kienu tewmin ta' 11-il sena. Minkejja li kien hemm 8 snin differenza bejniethom u bejn Matteus li kellu 19 magħluqa, huma kienu l-uniċi ħbieb ta' bina u kull ftit ħin liberu li jkollhom kienu jqattgħu miegħu. Dik biċċa xogħol, ħasbet Martez, żewġ titfal imħabbtin aktar mill-kbar. Bale, lezzjonijiet tal-mużika, tad-drama, futbol, mużew. Kienet diġà qaltilha lil Mary Grace li dak ma kienx tajjeb. Iżda oħta kienet superva wisq. U Rita li ħadet għalija x'qaltilha. Tieħu għalija kemm trid, ħasbet Martez, jien nibqa' ngħidilha. F'temm ta' ftit xhur kienu draw jitkellmu Malti tajjeb. Mhux bħal oħthom il-kbira Monika, li donna kienet qiegħda siba bitqila biex taqbad il-sin u missiera. Luka u Laura kienu jqattaw ħafna ħin id-dar ta' Tija Martez, għax kemm ommhom u kemm oħthom kienu jaħdmu ħinijiet twal biex ilaħqu mal-ispejjeż li kellhom. Fil-każ ta' Monika, li issa kellha 19-il sena, kienet tagħmel part-time fil-għaxijiet waqt li filgħodu kienet tkun l-università. Nhar ta' ġimgħa, it-tewmien kienu kważi dejjem jorqdu għandhom. Laura fil-kamra tal-mistednin u Luka fuq sodda minn dawk li jinfetħu fil-kamra ma' Irvin. Is-sibt kienet twassalhom Martez stess tal-lezzjonijiet tagħhom, imbagħad wara nofsinhar terġa' żommhom satejn jew 3 sakemm ommhom tkun ġiet lura mix-xogħol. Kienet issibhom kumpanija tajba is-sibt, għax sakemm filgħodu jkunu lezzjonijiet tkun laħqet natfet u ħaslet, imbagħad toqgħod magħhom fil-kċina.
Għalkemm dan l-aħħar, it-te u l-gallettini kienu saru jippreferu jaħduhom fl-uffiċċju ta' Matteus għax donnom kienu l-ġennu meta qalilhom li qed jistudja biex isir investigatur. Hi kienet ħasbet li din tal-uffiċċju kienet xi ġennata oħra minn ta' Bina, xi ħaġa tal-mument li tgħaddi malajr. Iżda issa bdiet taħseb li Bina kien qed jieħu din il-ħaġa tal-investigazzjoni bis-serjetà. Bdiet tfarfar mill-inkwatri li bħal kull ħaġa oħra f'dak l-uffiċċju kienu sfaw misruqin minn ġodara stess. Kien neħħa xbijat tal-fjuri minn ġo fihom u minflok ġew wieħed poġġa ċ-ċertifikat li ngħata mill-Iskola tas-Sigurtà u fl-ieħor poġġa liċenzja ta' gwardjan privat maħruġa mill-Kummissarju tal-Pulizija. Tassew, ma kienx l-istess bħal dik li rid ta' investigatur, iżda kienet bidu. La ġab dik il-kwalifika seta' jġib oħrajn. Għalkemm lilu ma writu b'xejn, fil-verità ħassi ta' gburija li kien irnexxielu jikseb dik il-liċenzja. Kien ħada bi kbira wisq meta m'għaddix mill-eżami fiżiku biex jidħol rekluta mal-Korp tal-Pulizija. Kien għamel 15 ma jikol xejn, tant li kien tilef il-pis u nkwetat li seta' jittieħ xi ħass ħażin. Iżda mbagħad kien sab dak il-kors ta' gwardjan privat u daħal għalih bruħu b'ġismu. U reġa' fetaħ l-aptit. Issa kien beda kors ġdid u Martes xtaqet ħafna li Bina jirnexxielu jgħaddi minnu. Imxi tal-iskrivanija, biċċa amara li r-raġel tagħha kien iddobba minn xi ministeru fejn kien jaħdem 10 snin qabel. Farfret il-lampa li Bina kien xtara mill-internet. Farfret il-kompjuter magħluq u rranġet il-karti li kien hemm f'mazz pulit. Innutat li Bina kien qed iżomma sew din il-kamra, mhux bħalma kien iżomm kamartu. Iju sejra tfarfar il-vetrina bil-kodba u x-xorb fuq ġewwa net tal-garax kienet għodda ħadit tal-wiċċa fit-tapit imqaddem li kien minn għalija remiet 15-il sena qabel u li kien reġa' sapruħu mal-art. Mela dan għadu jeżisti staġbet. Imma kif xejn ma jarmi dak il-minawl ta' żewġi. Iju tfarfar il-vetrina sabet fl-xkun tax-xorb għadu s-siġillat u għarfitu mill-ewwel. Kien għadu rikordju minn tat-tiġ tagħhom. U peress li huma ma kinux jixorbu kien baqa' magħluq. Anka dan ħad li issa u nqiegħdu jien daqt iżgħar maħħien nadar. Il-telefon fuq l-iskrivanija beda jdoq. Martes insit il-fliexkun u marret twieġeb. Hello? Hello, dak l-uffiċċju Tirvin Vella staqsa leħen miksur ta' raġel imdaħħal fi żmien? Le, wieġbet Martes. Bad ħażin mela sinjura skużani u qata'. Qabel Martes kellha ċans tispjegalu li l-garax kien tagħha u isem Bina kien Matteus fil-verità. U hija jerġa' jċempel kirid u komplit tnaddaf. Dik kienet Irvin, waħda mill-karattri sekondarji li jidhru tista' tgħid f'kull ktieb. Helwa wis bħala karattru. Iva, tagħtih is-sapport ukoll Irvin. Eżatt. Min imiss issa karattru? Issa jmiss wieħed ħanitek mill-favoriti tiegħi, ġifieri mill-karattri sekondari, ġifieri qed ngħidu l-karattri primarji huma ovvjament Irvin, Luka u Laura. U nħu pjaċir niktibhom ħafna. Imma dan l-Ispettur Montebello li huwa ftit sar ħabib ta' Irvin, ġifieri iltaqa' miegħu fl-ewwel każ u jisu f'kull każ dejjem jitfaċċa xi ftit. Ekku, dejjem narawh, inkluż l-aħħar każ, eżattament. Eżatt. Xi kultant Irvin imur għandu għax jirrispettah ħafna u jitolbu pariri ħanejtek tekniċi iktar peress li l-ispettur għandu ħafna esperjenza. Però insomma l-ispettur jispiċċa jmitti dejhu ukoll f'ħafna każijiet kif se naraw minn dal-kapitlu li ħanaqra mit-tieni ktieb ta' Irvin il-każ ta' serqiet strambi. Dan huwa kapitlu 28, l-Ispettur Montebello. Ħares lejn l-arloġġ. Sabhom kważi 6 ta' filgħaxija. Kien diġà dlam ċappa. Mingħajr ma qalajneh minn fuq il-bib tal-fabbrika ta' Kalleja Brothers, l-ispettur beda jqalleb l-istazzjonijiet tar-radju biex isib xi ħaġa togħġbu. Għal din il-biċċa xogħol għażel li ma jużax il-mutur tiegħu. Minflok issellef il-karozza tal-mara għax hu ma kellux waħda. Sab diska tal-miliet antika li togħġbu u ntefa' lura fis-sit jismagħha. Barra x-xita bdiet tqattar bil-mod. Reġa' beda jaħseb fuq l-istorja li rrakkontalu Irvin.
Għal xi raġuni stramba kien jafdaħ lil dak iż-żagħżugħ imbaċċaġġ, jafdaħ u jammiraħ ukoll għal ħiliet investigattivi tiegħu. Sar jafu madwar 9 xhur qabel, meta Irvin mar jitolbu l-għajnuna dwar każ li fih kienu involuti żewġ taħwa minn Rabat. Irvin solva l-każ dakinhar u bis-saħħa tiegħu irnexxilhom jarrestaw koppja kriminali u raġel ieħor kompliċi magħhom. Ħasra li ma daħalx magħna, ħaseb l-ispettur. Kien jaf l-istorja kollha ta' kif Irvin dakinhar taħt l-isem ta' Matteo Zvella ipprova jidħol fil-korp u ma rnexxilux. Weħel mill-eżami fiżiku. Kien tkixxef dwar iż-żagħżugħ l-ewwel darba li iltaqa' miegħu għax rid ikun jaf x'ħobb jiekol. Ix-xita tektket mal-kenċi tal-karozza. Id-diska spiċċat u bdiet oħra. Kien programm idoq diski antiki u ma qalliblux għax kienu jogħġbuh. Bid-diski tal-miliet fl-isfond, ix-xita traxxax, id-dwali pettu fit-twieqi tad-djar imbeda, in-nuqqas ta' karozzi fit-toroq. L-ispettur sapruħu f'burda ta' nostalġija ħelwa. Irnexxielu f'dak il-waqt imsaħħar jidħol fil-burdata fl-ispirtu tal-miliet. Xi ħaġa li donnu ma setax jagħmel qabel. Ħsibu mar fil-mara u fit-tifel jistennew id-dar. X'aktar xibnu kien qed iħares lejn l-arloġġ u jgħotti l-minuti sakemm isiru nofs il-lejl u jkun jista' jiftaħ ir-rigal minn taħt is-siġra. Dakinhar l-Ispettur Montebello kien għadu kemm ħeles minn biċċa xogħol li kien ilha għaddejja 3 ijiem. Dawk il-ġranet qatt tagħhom maqtuħ minn kollox, bla mobile, bla internet, b'xejn. Waħda mill-emails li sab tistennih fl-inbox meta mar lura l-għassa kienet issorprenditu. Kienet mingħand Irvin. Fejn talbu l-għajnuna dwar każ ta' serq. L-ispettur ċempillu mill-ewwel u wara li ddiskutew id-dettalji tal-każ ftehmu li se jgħinu. Spiċċa xogħol ftit qabel is-sitta. Biddel l-assa stess, neħħa l-uniformi u libes weġġ normali. Ma setax immur jgħin lil Irvin bħala pulizija b'mod uffiċjali, mhux meta kien għadu ma twettaq ebda reat. ċe, apparti s-seq li kien diġà qed jiġi investigat minn dipartiment ieħor. Però lil dan it-tifel irid jgħinu u għalhekk niżel il-marsa kif miftiem. Irvin kellu sens ta' ġustizzja li l-ispettur kien jammira, forsi għax ftit jew wisq kien ifakru fih innifsu meta kien iżgħar. Tnaqqas 30 jekk mhux 40 kilo ħaseb bil-bissima. Il-mobile fuq id-dashboard beda jivvibra u ħasadlu ħsibijietu. In-numru marfux, wieġeb sempliċi hello. Jiena qallu leħen familjari minnaħa l-oħra tal-linja. Hawn barra qiegħed qallu l-ispettur. Tajjeb immens, mela ħanibda mmexxi l-kelm issa, grazzi ħafna. Il-linja nqatet. L-ispettur reġa' ħares lejn il-ħin. Baxxa l-mużika iżda ma tfix għal kollox. Jekk il-pjan Irvin jirnexxi ma kellux wisq aktar xistenna, kien dubjuż kemm se jirnexxi. Fil-fatt kien esprima d-dubji tiegħu ma' żagħżugħ meta Irvin qallu x'kellu f'moħħu. Dik it-telefonata anonima speċjalment li l-ispettur ma niżlitlux. U widdeb liż-żagħżugħ li setgħu kienu qed jagħmlulu xi nasba. Iżda Irvin baqa' jinsisti li kellu raġun u li t-telefonata kienet waħda ġenwina. Il-kundanna kienet se tinqata' mad-dumx u forsi jirnexxieli nasal id-dar fil-ħin għall-ikel ħaseb Montebello. U dak kien l-ispettur. Sabiħ ħafna dak-karattru wkoll. Jogħġobni meta nikteb dwaru inħoss hekk, nieħu pjaċir ħafna nirriċerka l-biċċiet tal-pulizija wkoll. Ekku, lew kellek raġun dal-karattri sekondarji jekk jagħmluha hekk sabiħa wisq l-istorja, tidħol fiha iżjed. Iva. Issa ħanaqra karattru li ma jidirx spiss. Fil-fatt darba biss. Karattru mit-tielet ktieb, il-każ tal-Gżejjer tat-Teżor, però huwa karattru partikolari jismu Tonino, huwa sajjiet irtirat Awċi u issa taraw insomma x'sar jagħmel wara l-irtira. Ewa, fidejk. Il-laqam tiegħu iċ-Ċamajsu fil-fatt il-kapitlu hekk jismu, kapitlu 20 iċ-Ċamajsu. Wara li mar ġab tazza te mill-bar tas-soltu, iċ-Ċamajsu ntefa' bil-qiegħda taħt ċint baxx għalkemm mir-riħ kiesaħ. Poġġa t-tema l-art ma' ġenbu. Ħareġ il-pipa u t-tabak u beda jimliha bil-mod.
Meta fl-aħħar qabbat il-pipa, irrilassa jħares lejn Burbetta, sorġuta eżatt faċċata tiegħu. Kienet ilha għandu 35 sena u kien bidli l-magna darbtejn. Kien jozza daqs waħda mill-bniet tiegħu li kien ilhom li taru mill-bejta u marru jgħixu l-bot, il-kbira u tilajn, tan-nofs Brussell u żgħira l-Amerika. Burbetta iżda baqgħet dejjem miegħu. Lanċa tas-sajt ta' 36 pied. Li min jaf kemm il-lejl qatta fuqha fi żmien il-lampuki. Immissa Toninu, jew kif kien jafu kulħadd iċ-Ċamajsu, kien refa' mis-sajt. Il-ħut naqas, il-kompetizzjoni ħraxet u hux jaħ. Minflok intefa' jagħmel il-vjaġġi bit-turisti għall-Kammuna. Xi kultant, meta jinqala xi grupp ġmielu, anki dawriet madwar Malta għamel. Minn barrek minn fuq il-lanċa stess, kien ibih affarijiet tal-baħar, bħal umbrelel, nuċċalijiet tax-xemx, flippers, malji, maskri u anke xugamani. Fis-sajf kien jaqlaħħa tajjeb, tant li apparti li hu u martu jgħixu komdi, kien jifdallu biex iżomm lil Burbetta pinna u anke jfaddal xi ftit fix-xitwa mod ieħor. Ix-xogħol kien ikun skars u għalhekk kien jintefa' minn kmien il-port tal-Imġar. Jistenna li jinġabru biżżejjed nies biex jifdi vjaġġ sa Kammuna u lura. Skanta meta dik l-għodwa hekk kif ħa t-tielet bela te, tfaċċaw 4 persuni qudiemu li jattewlu lil Burbetta. Inti s-sur Ċamajsu, staqsih ġuvni joħxon. Is-sur madwar iċ-ċittadella qiegħed tibni, daħaq ix-xwejjaħ, jien iċ-Ċamajsu. Għalulna tagħmel xi vjaġġi lejn Kammuna? Iwa, imma għaddu ma nqarax ħadd tafx, irid ikun hawn mqarax biex nabbi, tridu tħallu mqarsi oħra. U x'nagħmlu, nistennew hawn jiġifieri? Jew lin, jekk forsi tridu teħdu xi bella te għalilhom u ppuntalhom lejn il-ħanut ta' niputih, 50 metru bogħod. X'in taraw in-nies jinġabru, ejjew u nitilqu. L-4 Maltin telqu minn qudiemu lejn il-kafetterija u Ċamajsu reġa' ntefa' jħares lejn Burbetta, titbennin maċ-ċafċifa tar-rima. Siegħu 3/4 aktar tard Burbetta salpat mill-port tal-Imġar bi vjaġġ ta' 17 passiġġier, fosthom l-4 Maltin li kienu ġew ikellmuh kmieni. Is-sit u kaptan tal-lanċa bil-pipa mitfija f'ħalqu, dbissem kuntent hekk kif qabad l-ewwel 4 mewġiet u sema l-ħoss tar-raxx tal-ilma mal-ġnub tal-pruwa. Il-vjaġġ kien qasir, iżda biex jagħmlu naqra twal. Iċ-Ċamajsu dawwarhom dawra mal-gżejjer ta' Kammuna u Kammunet. Imbagħad daħħalhom l-art. Rabat il-lanċa mal-moll u ftehhem magħhom li se jistennihom hemm sas-sieta wara nofsinhar. Dak kien iċ-Ċamajsu. L-idea li rajt karattru lider darba biss hija biex nuri daw il-karattri li huma tipiċi Maltin u li naħseb, mhux naħseb għax ikolli ħafna mit-tfal li nitkellem magħhom fl-iskejjel jgħiduli li jogħġbuhom daw il-karattri. Ġifieri naf li b'xi mod qed jaslu wkoll. Ekku. U naħseb il-karattru li jmiss partikolarment għax ħafna anka għarrejja li jaqraw u ma' fans gbar Tervin Vella li jisemmuha. Imma fidejk li tgħidilna inti minni. Din ukoll, din hija waħda mill-iktar favoriti tiegħi ukoll. In-Nanna Speranza li hija Nanna Tervin introduċejta l-ewwel darba fir-raba' ktieb il-każ Stella Maris. Għalkemm ġieli semmit qabel imma bħala karattru li nisimgħu leħinha dan il-ktieb l-ewwel darba li deret. Għandha xi ftit minn nannit tiegħi wkoll forsi għalhekk tal-qalbi ħafna daqsxejn mit-tnejn kemm minn ommi u anke minn il-pappa tiegħi. U hekk nieħu pjaċir ħafna niktibha kemm għal kif taħsibha hi fuq il-ħajja u kemm hi determinata u forsi xi ftit superva wkoll u anke s-sens ta' umoristiku tagħha. Veru, ma tinsiex malajr fil-fatt. Fil-fatt ħadd gost ħafna meta wara rajni f'dan li ħadd taqra issa rajt anke fi ktieb il-ġdid, hekk isu
Yes, ġajna nanna. Fidejk ġon. Iva. Ħanaqra fil-fatt kapitlu mill-raba ktieb fejn deret l-ewwel darba. In-nanna Speranza. Il-ħoss tat-telefon idoqq u tal-asfuri saffar bħalu imlew id-dar. Iżda Speranza l-attendit b'wieħed u lanqas b'ieħor. Il-hearing aid ma kienx fejn suppost tkun. Iżda merfuqa ġo kaxxa tal-Ferrero Rocher ma ġenb l-istess telefon. Ix-xwejħa mitlufa f'xogħla gergret minn taħt l-ilsien iju tqiegħed qatta ħwejjeġ mitwien puliti ġewwa bagalja ġdida f'Jamanta. Imbosta nikkmandaw għamel hekk ma u għamel hekk. Imma mbagħad ħadd ma jersaq jagħti daqqatit. Mela, kieku jinkisrulhom idejhom. Ma nafx jippretendu. Xi jaħsbu? Għax se joħduni magħhom krus kollox imħallas se jagħmuni? Speranza kaxkret saqajja ħafjin lejn il-kċina fejn marret tagħti daqqatajn lejn lista miktuba bit-tri kbar. Il-lista kienet qiegħda fuq mejda tonda, bil-fruttiera żomma biex ma tirx bir-riħ tal-fan idura jien ma' saqaf. Rat l-asfur fil-gaġġa itir lemmu lan qisu miġnun. Iżda t-tisfir baqgħet ma semetux. X'inqalalek Bobby żbejjaħ, titħabaċċa xi sħana llum. Jaqgħu tridu noħorġok fil-bitħa, dal-waqt ta' ħanini ħadd titlaq ix-xemx. Speranza ġabret il-lista u ħaditha magħha fil-kamra tas-sodda. Bdiet tqabbel dak li kien hemm miktub ma' dak li ħadet u sabet li kienet insit iddaħħal tibdila għal gala night. Hekk kienet kitbitilha il-mara tat-tifel fuq il-lista. Kienet se tinfetaq kieku ġiet sawn tara għandix bżonn xi ħaġa, mela dik dejjem għandha x'tagħmel. Ħadbellaħħieli minn għaliha, bħalli kieku jien ma kellix raġel u ma rabbejtx tifel ukoll. Fetħet gwardaroba qadima u ġabet il-libsa li tbiddel biha. Kienet ħittita għall-festa ta' sentejn qabel. Poġġita pulita ġol bagalja fuq l-affarijiet l-oħra fil-wiċċ. Sadan it-tant it-telefon waqaf idoqq u l-asfur siket ukoll. Speranza marret lura fil-kċina, kuntenta li ħelset battikata. Żbarazzat l-affarijiet li kellha fil-mejjilla u rat li ma kienx hemm imbarazz fin-nofs. Poġġiet il-kitla fuq in-nar u sakemm tali marret xelet ir-radju biex tisma' radju dram. Meta ma semet ebda ħoss ħireġ mir-radju ftakret fil-hearing aid u marret libsitha. Il-misħun fetaħ jali, ferret f'kikra fejn kienet diġà xaħt it-tibeg u meta leslit it-te marret iġġib il-ħalib u biċċa rowli powli tal-ġamm mill-friġġ. Poġġiet mal-mejda iżda ma kellix ċans la tikdem bukkun u lanqas tixrob bela te. Għax daqqet il-qampina tal-bib ta' barra u din id-darba semieta. Imma kif eżatt malli tpoġġi jridu jiġu jiksrulek id-devozzjoni, gergret, iju tiġġebbet mal-mejda biex tqum. Għaddij jodra mill-lum baqgħet teqret fi-triqi tal-lejn l-intrata. U dak kien il-kapitlu fejn introduċejna lin-nanna. Tagħmel iktar apparizzjonijiet ovvjament matul l-istorja. Ekku. Biex inkompli f'din it-tema fil-fatt, kifet hija l-karattru favorit tiegħi. Din id-darba ħanaqra kapitlu ieħor tagħha, imma mill-ktieb il-ġdid li semmejna fil-bidu, il-ktieb li għadna kif ippubblikajna. U ħadkun dil-darba nanna ħadkun qed titkellem fuq insomma biex ndiskrivi ftit l-istorja tal-maħżen mitluq bħala introduzzjoni. Dan b'din l-istorja jibda billi Irvin jisparixxi. Ħadd ma jkun jaf fejn qiegħed, ma ħalla ebda nota fejn mar, hemm misteru. U tibda investigazzjoni din id-darba jibdewa Luka u Lawra x'iridu jsibuh. Meta fl-aħħar jirnexxilhom isibuh, isibu li Irvin tilef fil-memorja. U hawnhekk propju dal-kapitlu li se naqra, in-nanna għandha xi kummenti xi tgħid fuq din il-ħaġa. Nisimgħu għal. Kapitlu 10. In-nanna Speranza. Malli t-tabib Grixti dawwar dawru biex joħroġ mill-kamra, Speranza nefħet waħda qawwija. Da jitħallas ġifieri ċuċu u xorta. Iskot ma, qed jisimak, għalli l-atwani leħnu baxx u mimli mistħija. It-tabib baqa' jitbiet, tabib ruħu ma kien sema xejn. Għalmenu tieħ ċans joħroġ mill-kamra, kompla bina m'għaddab. U x'niskot,
Għalhekk dal-pajjiż qiegħed fiex qiegħed għax kulħadd jiskot. Jien il-verità għedtlu imbilli mar l-università. Ħela ħinu u ħin il-professuri li għal-moħħ ngħidlek. U mit-taxxi tiegħu tiegħek għamlu l-kors biex imbagħad parir tajjeb jarmih. Dak kif qed li jien irid isir, żewġ metodi hemm. L-ewwel wieħed li tieħdu fil-post fejn tilef il-memorja. L-ieħor dejjem jekk l-ewwel metodu ma jaħdimx, sintendi, ittieħ daqqa bħal maqala. Taħdem dejjem u mela ġejb ħafna kliem tqil u teoriji. In-nonna waqfet u daret fuq Lawra. X'qal li jgħidula? Retrograde amnesia nan. Dik kliem bombastiku li ma jfisser xejn. Insomma, jien ngħidilkom kif naħsibha, issa l-għażla intom tridu tagħmluha. U x'ittieħ daqqa bħal maqala, ma tarax baqgħet Marta Som Irvin. Ma smajtux qal it-tabib. Għamlu intom, jien mhux se nerġa' nindaħal. Ara, daqshekk ma reġetwani. Dan kollu tlabli. Laqal it-tabib fi ftit kliem huwa li f'ħafna każi ta' amneżija bħal ta' Matti. L-amneżija temporanja. Iżda ma nistgħux inkunu nafu qabel tgħaddilu n-nefħa. Kien onest, qalilna kollox. Issa nistennew u naraw. Mela stenna la trid tistenna, onest u żgur jimlilek ras daqshekk imma. Taf daw wisq f'dawn it-tobba bħalli kieku mhux bnedmin komuni da. Qabel Twani kellu ċans jisplodi, Monika ħażlithom kollha. Qed jiftaħ għajnejh. Kienu għaddew aktar minn 7 sigħat minn xi l-ambulanza ġabritu mill-Ħamrun u waslitu Mater Dei. Skont it-tewmin, matul il-vjaġġ, Irvin kien tħaddel u raqat. Ġif tiegħu meta niżluh l-emerġenza u għamel taħdita twila mat-tabib Grixti. Luka u Lawra kienu tkellmu mat-tabib ukoll u qalulu li kuġinuhom qed iħawwad u mhux jiftakar ċertu affarijiet. Spjegawlu għaliex kien liebes kif kien liebes u fejn sabuh. U t-tabib wara l-invista lil Irvin kien sejjaħ lil żewġ uffiċjali tal-pulizija. Għamel hekk għax dieru li d-daqqa li qala f'rasu ma kienitx aċċidentali. Iżda xi ħadd tajjielu. Il-pulizija staqsew salt mistoqsijiet kemm lil Matti u kemm lit-tewmien. Wara kitbu rapport u ġelu lil Twani jiffirmah. Ħaniqaf hawnhekk ħalli ma nikxifx ħafna iktar mill-istorja, imma dik kienet insomma l-esperjenza tan-nanna kienet titkellem ukoll. F'dan il-każ. Ekku. Proset, John, vera kienu siltiet mhux tas-soltu u kif tajt, angolu mhux tas-soltu angolu mhux tas-soltu għal-karattri mhux minflok Irvin u hekk l-oħrajn. Iva, anke meta mmur naqra ikolli daw is-sessjonijiet fil-skejjel meta naqra, normalment dejjem nintroduċi lil Irvin u lil Luka u Lawra li huma dejjem il-protagonisti u dejjem fix-xena, ma dawn il-karattri kif qed fil-bidu sekondarji naħseb li jgħinu wkoll imexxu l-istorja l qudiem minn angoli differenti. Jagħmlu l-istorja iktar interessanti, joħolqu forsi ftit sens tumorizmu. Ekku. John, x'ngħidlek, grazzi ħafna. Infakkar naturalment il-kull minn qed isegwi hawnhekk waqt dan il-festival ta' ktieb online li l-ktieb il-kodba kollha ta' Irvin Vella, però partikolarment dan il-ġdid il-każ tal-Maħżen Mitluq. Dan l-aħħar dan il-ktieb il-ġdid tistgħu takkwistaw kopji firmati minn awtur, propju minn John, billi meta tixtruhom minn fuq is-sit tagħna merlinpublishers.com, ħafna minnkom qabbli għandkom anke l-vouchers li tawkom il-kunsill tal-ktieb stess, intom u tordnaw fil-kaxxa tal-kummenti tiktbu tagħmlulna nota li tixtiequ kopja firmata u ħana nibatulkom iffirmata minn John stess. Grazzi ħafna, John. Grazzi lilkom u lil kull min segwa. Saħħitek.